L-Organizzazzjoni European Cities Against Drugs, l-ECAD, flimkien mal-Assoċjazzjoni tal-Konsilli Lokali, organizzaw konferenza s-sindki u l-imsieħba rilevanti tal-Konsilli Lokali bilan li jingħataw aktar għarfien kontru l-użu ta' droga. L-ECAD hija netwerk ta' aktar minn 250 belt u munċipalità Ewropej li jaħdmu flimkien biex jiżviluppaw inizjattivi u sforzi kontra l-abbuż mid-droga. F'din l-okkażjoni, segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali, Alison Zarraffa Cifelli, faħret l-inizjattiva tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali għall-impenn favur aktar taħriġ għall-mexxija tal-Kunsilli Lokali f'dan il-qasam. Hija qalet li l-għarfien miksub se jservi bħala għodda oħra li se tkompli tajn fit-tisjieħ tad-demokrazija lokali, tal-governanza tajba u tal-iżvilupp sostenibbli fl-ibliet u l-irħula ta' pajjiżna. Permezz ta' din il-konferenza l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali ħadet sib li tindirizza tema li hija ta' interess għall-Gvern Lokali, European Cities Against Drugs, għaliex aħna rridu li r-residenti tagħna jgħixu f'ħajja f'komunità sana, f'komunità b'saħħitha. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, Mario Fava, spjega kif l-Assoċjazzjoni qed taħdem mill-qrib mal-ECAD sabiex il-Kunsilli Reġjonali u Lokali f'pajjiżna ikollhom l-għarfien fuq prattiċi tajba kontra l-abbuż ta' droga. Il-Kunsill Lokali ħajkollhom iċ-ċans ukoll li jaraw kif jaħdmu barra minn xtutna aġenziji oħrajn biex ikun jistgħu wettqu wkoll fil-prattika dak li jottalina proprju meta jiġu iffaċċjati b'sitwazzjonijiet bħal dawn. Il-President ta' Reġjun Tramuntana, Clifford Gallia, qal li l-ambizzjoni ta' kulħadd għandha tkun li n-nies ikollhom ħajja kuntenta għalli droga tellef il-paċi u għalhekk ilkoll irridu ninsistu favur ħajja mingħajr droga. Waqt din il-konferenza taw semhom ukoll għatta kelliema barranin professjonisti fil-qasam tal-abbuż u l-prevenzjoni ta' droga u tim ta' prevenzjoni tas-setqa li ppreżentaw żewġ studji.